lokali u bnin ikompli jdur fl-irtieċet u r-raba f-Malta u f-Għawdex biex jesponi hidmet il-bidwi u r-raħali u biex joħloq kuxjenza dwar it-jubija tal-prodott lokali u bnin. Fl-ewwel program ta' din is-sensiela tajna ħarsa lejn il-proċess tal-produzzjoni tal-ħalib frisk Malti, għalhekk li morna frazzett tal-baqar tal-ħalib. Fit-tieni program segwejna tkabbir tal-Enba Maltija u l-proċess tal-produzzjoni tal-imbit. Illum imorru lura frazzett fejn din id-darba niltaqgħu mar-raġel tal-baqra, l-Oġol. Se naraw kif l-Oġol mhux tant xortih tajba tal-inqas meta mqabbel mal-baqra. Dan għaliex f'qasir żmien l-Oġol jittieħed għall-qatla u jispiċċa fuq il-mejda tal-konsumatur. Huwa minnu li ħafna mill-ikel parti sostanzjali mill-agrikoltura bħal ħut, ħrif, majjal, fnik, tiġiċ jitkabru għall-konsum tagħna. Jekk nieħdu fellus f'anqas minn siġġimat isir serduk għall-konsum. Fenek f'anqas minn tliet xhur nikluh. Ħaruf jew ħanżir jilħaq 50 xhur ukoll. Il-baqra le. Il-baqra tibqa' fuq ir-razzett tal-produzzjoni tal-ħalib għal madwar 5 snin. Ir-raġel l-Oġol li jitkabbar aċ-ċanga omru qasir. Ta' madwar 13-il xahar diġa jkun lest għall-konsum tagħna sabiex nitpaxxew bil-benna tal-aqwa steak, l-aqwa biċċa ċanga. S'intendi għal dawk li jiklu l-laħam. Illum qegħdin inżuru parti oħra mir-razzett ta' Viktora Bela f'Ħalaxaq. Din id-darba mhux il-parti fejn jitrabbew il-baqar tal-ħalib iżda fejn jitrabbew l-oġiela irġiel għall-produzzjoni u l-konsum taċ-ċanga. Viktora Bela jirnexxu li jwassal għall-konsum minn 2 sa 4 oġiel arġiel fil-ġimgħa. Kullar ta' ħamis ġewwa l-biċċerija tal-Gvern fil-Marsa jinqatlu madwar 30 jew 35 oġol u madwar 10 oġiela irġiel oħra ġewwa l-biċċerija tal-Gvern f'Għawdex. Meta nħarsu lura fi żmien insibu li fis-sena 1958 kienu nqatlu oġiel arġiel rekord ta' 12,702 f'Malta u 1,221 f'Għawdex, total ta' 13,923 kważi 14,000. Illum wara kważi 60 sena popolazzjoni Maltija kważi doppju u madwar 2 miljun turist jinqatlu anqas minn 2000 oġiela irġiel fis-sena.
Dan ifisser li wara 60 sena it-trobbija lokali tar-ġil aċ-ċanga niżlet għal 14% li kienet fis-sena 1958. Dan it-tnaqqis mill-1958 il-hawn kien kostanti tant li fis-snin 70 niżlu għal madwar 7,000 oġol. Fis-snin 80 niżlu għal madwar 4,000, snin 90 għal madwar 3,000 oġol fis-sena. Illum il-ġurnata mhux xi misteru li dak li kellha antik ta' ommijietna jekk mhux ta' nannietna wkoll bħal naqra brodu ta' ċanga u naqra stju ta' ċanga inqata' minn ħafna djar. Dan kollu frott tal-ħajja maġla li qed ngħixu llum. L-imma hom se jkollha l-ħin li wara li tiġi lura d-dar wara ġurnata xogħol se toqgħod tagħmel satejn issajjar it-tektek il-ħam biex tagħmel xi borma brodu ta' ċanga jew inkella stju ta' ċanga. Biss min verament jaf jiekol żgur li ma jibdel xejn ma biċċa ċanga jew steak tajba. L-aktar jekk l-steak ikun imħawwar tajjeb xi naqra t-salsa tal-faqqieħ jew tal-bżar. Lokali u bnin tkellem ma' Vince Barneys fejn irnexxielna nsiru nafu b'ħafna dettalji li sfortunatament ftit li xejn konna nafu bihom. F'dan is-settur ieħor agrikolu Malti it-trobbija tal-oġiel arġiel għal konsum ta' ċanga. Teżisti differenza kbira bejn razzett għall-produzzjoni tal-ħali frisk u razzett għall-produzzjoni tal-ċanga. Kif nafu issa razzett għall-produzzjoni tal-ħalib għandek bżonn il-baqar, in-nisa li qegħdin jipproduċu l-ħalib u għalhekk jieklu skont li għandhom bżonn. Id-differenza hija li d-darba għandna l-irġiel li qed jitrabbew għall-konsum tal-ċanga ċanga friska lokali. Huma irġiel ovvjament u dawn se jgħixu inqas fuq razzett. Differenti mill-baqar, il-baqar għandna bżonn tal-ħalib li tgħix ħafna fuq razzett li s-servja naħdu l-ħalib minnha, mentri l-irġiel it-trikk ix-xogħol huwa li kemm jista' jkun is-semnu semnu malajr ħin qasir biex kemm jista' jkun ma jiġikx spejjeż kbar biex inti tkabru qabel ma jmur għall-konsum taċ-ċanga. Ovvjament, hawnhekk hawn xi ħaġa simili bejn il-razzett tal-ħalib u razzett tal-laħam hija li meta jitwieled iż-żgħir dejjem jitneħħa minn huma. Inkella tikber ħafna il-bond bejnithom it-tnejn. Allura hawnhekk hawn xi ħaġa simili bejn il-produzzjoni tal-ħalib u l-produzzjoni tal-ċanga li iż-żgħir jittieħed. Jittieħed minn ommu u l-ewwel xahrejn jitrabba għalih b'mod individwali. Fl-ewwel ġimgħa ikun qed jieħu il-ħalib u l-ilma, wara ġimgħa anke nibdewlu il-ġwies, il-cold starter, u jagħmel xahrejn jieħu l-ġwies. Wara xahrejn issir il-fatma, weaning, jinfatmu, u minn hemmhekk ukoll jibdew jieklu il-malef u taħlita sħiħa. Il-kelma jinfatmu hija kelma sabiħa Maltija li tfisser li jitwaqqaf il-ħalib u jkompli jkoll biss il-ġwies u l-ħaxix. Dawn ħaniprovaw inwasluhom għall-konsum lokali kemm jista' jkun b'malajr. Normalment dejjem iridu madwar 12-13-il xahar, 15-il xahar. Bħala piece ħaj ivarjaw, imma dejjem nippruvaw li bħala piece mejjed dik ngħidu l-karkassa ikun bejn 250-350 l-iktar 400 kilo. Huwa interessanti li bejn il-prezz ħaj ta' karkassa ta' ċanga għal konsum tal-laħam u bejn il-prezz mejjed wara li tinqatel, wieħed jitlef mal-40%. Sa dan qed ngħidu li l-karkassa terġa' ikollha l-għadam.
imma bejn il-peace high u l-peace mejjet karkassa hemm telf ta' 40% tal-peace oriġinali. Differenza oħra li teżisti bejn it-trobbija tal-irġiela ċ-ċanga għas-simna u l-baqar tal-ħalib hija li fil-waqt li l-baqar tal-ħalib minn tal-inqas jintalfu darbtejn kuljum, dawn normalment jintalfu darba. Biss importanti ħafna kif ngħidu bil-Malti, xorta nagħmluhom lil ma jisfen, jiġifieri kif wieħed jista' jara dawn ikunu kuntenti b'paxxuti iqattaw ħafna mill-ħin riqdin komdi għax ovvjament għandhom peace kbir fuq ġisimhom u jeħtieġu li jordu, għandhom l-ilma magħhom, jiġifieri ħajkunu komdi u kuntenti. Kieku ma jkunux hekk, dawn se jibdew jgħidu minn filgħodu u sa filgħaxija u kif tafu kif qegħdin hawn, tista' tgħid ma smajniex għajta waħda biex tara kemm verament huma kuntenti fil-post fejn qegħdin. Bħala kooperattiva, issa inna għal dawn l-aħħar 28 sena inġibu tammir minn barra sperma friżata biex ikonna dawn ir-razzes differenti tal-laħam. Fil-fatt, fil-preżent inġibu 9 razzes differenti tal-laħam. Fostom l-Aberdeen Angus, Simmental, Limousine, Charolais, Belgian Blue, Normandija, Wagyu, Piemonteze u anke l-Blond d'Aquitaine. Dawn huma kollha razzes differenti li aħna nofru lill-membri lir-raħala tagħna biex jużawhom sabiex inislu dawn il-loġiela speċjali għaċ-ċanga. Is-suq taċ-ċanga mhuwiex biss is-suq lokali. Anzi, sfortunatament nikkonsidraw illi miċ-ċanga kollha li tittikel hawn Malta, ristoranti, lukanda, lukandi u djar, 20% biss hija is-suq lokali. Ovvjament, wieħed minn fejn jixtri ċ-ċanga irid isaqsi u jara li qed jixtri biex b'hekk jikkonsma iċ-ċanga lokali. Aħna nixtiequ li dan is-settur taċ-ċanga lokali Maltija jikber. Sabiex isir dan, ovvjament dawn in-nies għandhom bżonn is-support tal-konsumatur. Iktar ma l-konsumatur jixtri u jagħmel domanda għaċ-ċanga lokali, iktar ir-raħala jagħmlu kuraġġ u jistgħu jkabbru iżjed dawn l-oġiela għat-trobbija taċ-ċanga. Bima waħda normalment bħal dawn taf tfisser 1000 euro, ġifier hekk l-aħħar isqat raħħal tmutlu oġo l-wieħed għandu 1000 euro illi laqqas biss iġibu mbagħad mill-loġiela l-oħrajn. Ġifieri għar kemm wieħed irid joqgħod attent u jevita milli kemm jista' jkun ikollu problemi. Interessanti li f'dan is-settur għadna nużaw ħafna kejl antik u meta qed ngħidu 400 kilo karkassa dik tfisser 5 tiqnatar. Il-kejl antik ta' Antar huwa ta' madwar 80 kilo. Biss il-karkassa terġa' jekk ikollok tispulpja u tneħħilha l-għadam, hemmhekk terġa' titlef 30% oħra. Jiġifieri ara kemm il-produttur mill-bima oriġinali tiegħu jispiċċa jitlef meta qed ibih il-laħam biss. Imma meta titkellem mal-esperti, tuħu pjaċir illi jgħidulek illi l-laħam trid wieħed ikun jaf isajru il-metodu kif, anke jixtrih. Jiġifieri mhux lakemm wieħed jixtri biċċa laħam u jaqbad u jsajjara kif ngħidu bil-Malti kif ġiġi bl-addoċċ. Meta tixtri biċċa laħam, trid issaqsi dik il-biċċa laħam li xtrajt għal xi wieħed l-aħjar jikkonsma, għal xi wieħed l-aħjar isajjara.
Lokal jubnin marġo lukan dawlenija u segwa riċetta bitċanga insejra minn xef Zazuh li izdarebaħ il-premju Senior Chef of the Year 2016, Rodrik Vella. Mela, illum ħanamlu ċanga, ċanga lokali, ħanużaw il-wardiet ta' ċanga u ħanamlu għom bil-patata maċ u ħaxix u ħaxix, bazzikament. Mela, ħanibdew billi ħanna tfuħom. Naħħulhom il-ġilda ta' fuq. Sewa. Naħħulhom hemmhekk. Kemm jista' jkun. Naħħu xi aħam minn fuq. Sizin jawom. Għamil. Bżar. Għanxawtu. Il-cheeks. Il-tagġen. Għand il-patata qiegħda tagħli biex nużaw bħala kontorn għal mal-wardiet tal-bif. Nistilgħuhom sew. Nagħtu l-istokk taċ-ċanga. Għanna il-riċetta tal-lum l-esta u koll. Għamilna kifedna il-warda ta' ċanga, patata kraxjata bil-furketta, mux mash, ġifiri għamilna l-istess għallejnija isna l-mash, mbagħad affiġnija tajnija s-salvia bżaru melħ u zejt taż-żebbuġa u bil-ħaxix stess il-karrotti, il-karfus, tew u basal u żejnieh bħala kontorn. Riċetta li tajba ħafna l-dażminijiet, prodott Malti, prodott differenti, forsi l-motanċaw minu mitħla tal-ċanga tal-warda tal-ċanga u forsi l-lum tajna xi dieħ ġodda biex nibdlu ir-riċetti tagħna għal-matul il-ġimgħa u għal-matul is-sena wkoll. Permezz ta' din is-sensiela lokali jubnin l-iskop tagħna li flimkien nitalmu aktar dwar l-agrikoltura Maltija. Fuq kollox infittxu li nippromovu l-prodotti lokali. Kif jispjega l-kellim tal-oppożizzjoni għall-agrikoltura bidja u sajd il-perit Toni Bezzina. Iċ-ċanga ta' Malta illi wieħed jirrikonoxxi t-jobija tagħha li hu prodott frisk huwa importanti anke għas-saħħa tagħna
u wieħed għandu jirrikonoxxi wkoll il-ħidma tar-raħħal Malti biex apparti prodotti tal-ikel bħalla ħamen, prodotti tal-ħalib, diversi prodotti oħra, juri l-bżolija tar-raħħal Malti u naħseb u għadmir tagħna li nirrikonoxxu dil-ħidma tiegħu billi wieħed jixxi prodotti lokali.